Il-festa ta' San Girgor fil-forma li nafuha llum ta' fil-bidu tagħha fl-1781 b'degret mill-Isqof Vincenzo Labini meta kien ġie deċiż li din il-festa tkun iċċelebrata dejjem l-ewwel erba' fuq l-Għid il-Kbir. Din il-festa hija magħrufa wkoll li fiha ssir l-ewwel awma. L-assistent direttur fid-Direttorat tal-Kultura Clifford Gallia tkellem fuq din ir-rabta storika. Aħna nħobbu nsemmu li bdiet fl-1781 imma iżjed lura fi żmien l-Isqof Kubeles qegħdin ngħidu s-seklu 16 diġà kien hawn il-forma ta' festa tradizzjonali u anke kienet brabta mat-talb biex ikun hemm il-paċi fin-nazzjonijiet. Jekk tista' tara similjanza mallum il-ġurnata dak li għaddej madwarna b'mod internazzjonali għadha tot ħafna l-festa ta' San Girgor. Jingħad li saret biex jirringrazzjaw lill-Alla wkoll u l-interċessjoni ta' San Girgor ħabba li miet ukoll f'dik il-ġurnata biex jirringrazzjaw ħabba xi fejqan mill-pesta xi attak mill-għadu dak iż-żmien it-toroq. Clifford Gallia spjega li din is-sena l-programm jibda mit-22 ta' April fil-għaxija bi spettaklu mill-Isbandjaratori di Fajenza fi Pjazza San Girgor u wara fil-Knisja Arċipretali ta' Santa Caterina issir preżentazzjoni tal-proġett ta' restawr minn Wirt iż-Żejtun. L-għada fit-23 ta' April il-ġurnata tibda b'mixja mill-Imdina sa' Żejtun. Spjega li bosta bankarelli se jkunu esibiti għal pubbliku b'suġġetti marbuta mal-wirt intangibbli bħal platt tal-melħ, l-għażila u l-bitzilla. Għall-ewwel darba fil-festa ta' din is-sena f'San Girgor se ssir infjorata fuq it-suntir tal-Knisja ta' San Girgor. Is-Sindku taż-Żejtun Jona Ġus qalet li żwieten minn dejjem kienu jieħdu pjaċir u jipparteċipaw fil-festa ta' San Girgor. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li għal darb'oħra l-Gvern qed juri l-impenn tiegħu lejn it-tisħiħ tal-identità kulturali tagħna u anke permezz ta' ħidma flimkien mal-Kunsilli Lokali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa Civelli qalet li tul is-snin din il-festa ġiet tradizzjoni Maltija li hi popolari mhux biss maż-Żejtun u Marsa Xlokk imma anke mal-bqija ta' Malta.